Mhux aġenzija waħda, imma tnejn f'daqqa ollow ir-rating tal-ekonomija ta' pajjiżna. Kemm DBRS u Moody's, żewġ aġenziji internazzjonali ta' klassifikazzjoni tal-kreditu li huma magħrufin kemm janalizzaw bir-reqqa mingħajr ma joqogħdu jħarsu lejn wiċċ ħadd, taw rating eċċellenti għal Malta. Wara li fawissu li għadda l-Aġenzija DBRS tejbet l-outlook għar-rating ta' pajjiżna, l-esperti ta' din l-aġenzija issa għażlu li jollu r-rating ta' Malta minn A għal A high. Minnaħa tagħha l-Aġenzija Moody's irrevediet il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna minn A3 stable għal A3 positive. It-titjib fir-rating mid-DBRS jirrifletti t-titjib sostanzjali li seħħ fil-finanzi pubbliċi. L-esperti tad-DBRS irremarkaw li l-Gvern laħaq il-miri fiskali tiegħu. Fil-waqt li l-oppożizzjoni tkompli b'kampanja negattiva kontra pajjiżna, l-esperti tad-DBRS intitolaw l-analiżi ekonomika bi kliem meqjus iżda b'saħħtu. Huma sostnew li l-andament ekonomiku qed ikompli jissorprendi u li pajjiżna jibqa' fost l-aqwa fl-Ewropa. B'kuntrast għal dawk li timexxu kampanja kontra l-istituzzjonijiet pubbliċi u kontra Malta, id-DBRS kienet ċara u qalet mod ieħor. Sa dan it-tant, Moody's spjegat li d-deċiżjoni li ttejjeb ir-rating ta' pajjiżna kienet dovuta għal żewġ fatturi. Bħad DBRS, Moody's qalet li l-ewwel fattur kien li pajjiżna ssoda l-qasam finanzjarju tiegħu billi naqqas id-dejn pubbliku. It-tieni fattur li wassal għat-titjib kien it-tkabbir ekonomiku li pajjiżna qed igawdi minnu. Il-Moody's innotat ukoll li r-rata tal-qgħad f'Malta naqset għal livell rekord. Fost l-iżviluppi pożittivi li notaw l-esperti tal-Moody's jispikkaw il-miżuri li ħa il-Gvern biex żdied ix-xogħol. Qalet ukoll li Malta għamlet pass importanti fil-qasam tal-enerġija. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru rringrazzja lil Maltin u l-Awċin kollha tal-bżullija tagħhom biex ikompli jinħoloq il-ġid. Fi stqarrija l-Gvern laqa' dawn l-aħħar ċertifikati pożittivi għal pajjiżna magħmula minn osservaturi indipendenti. It-titjib fil-finanzi pubbliċi, fil-qagħda ekonomika u fil-governanza li junnotaw l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali huwa inkoraġġanti temmet tajt l-istqarrija tal-Gvern.